Se tkun il-qorti kriminali li tiddeċiedi jekk lil Melvin Tewma isemmawx recordings kollha jew partijiet minnhom, dan meta jkun qed iwieġeb għal kontroeżami li se jkun qed jagħmillu l-avukat tal-aħwa George u Alfred De Giorgio. U dan l-aħħar żvilupp mill-qorti fejn l-avukat William Kuxħiri irrefera d-deċiżjoni tal-imħallef Edwina Grima li ddeċidiet li ma jinstemmawx recordings kollha matul il-kontroeżami. Fil-bidu tas-seduta, l-avukat qal li d-diviża qed tagħżel li tirriserva dritt li ma tagħmilx il-kontroeżami lil Tewma għalkemm mhijiex tagħżel li tirrinunzja għal dan id-dritt. Għaldaqstant il-maġistrat qalet li din it-talba għandha tgħaddi lura lill-qorti kriminali biex tiddeċiedi kif għandu jkompli l-proċess. Minnaħa tiegħu, is-Supretendent Keith Arnon nota li Melvin Tewma kien lest iwieġeb għal mistoqsijiet tad-diviża. Il-middleman fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia kien se jkun ix-xut ewlieni fis-seduta tal-erba' filgħodu fil-kawża fil-konfront tal-aħwa George u Alfred De Giorgio l-għada li xed Vince Muscat li flimkien magħhom kien akkużat bl-assassinju. Fil-ġimgħat li għaddew, Muscat għażel li jiddikjara li juħati fil-waqt li l-proċeduri kontra l-aħwa De Giorgio għadhom għaddejjin. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mis-Supretendent Arno u mill-Ispettur Kurt Zara fil-waqt li l-avukati Jason Azzopardi u Therese Komodini Kakija qed jidhru bħala parti ċivili għall-familja Caruana Galizia. L-avukati Kathleen Calleja u Matthew Brincat qed jidhru għal Melvin Tewma.